Il-politika tal-gvern fil-qasam tax-xogħol qed tkompli tagħti r-riżultati. Ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Jannar illi għadda il-persuni fuq il-kodba tal-qatt naqsu bi kważi 31% biex illum hemm biss 2000 ruħ jirreġistraw għax-xogħol. Da meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet meta kienu aktar minn kważi 2900 jirreġistraw għax-xogħol. Iċ-ċifri provduti mill-Aġenzija Jobs Plus juru li f'Jannar li għadda kien hemm tnaqqis ta' aktar minn 800 persuna jirreġistraw għax-xogħol fuq l-ewwel parti tar-reġistru u 77 oħra mit-tieni parti tar-reġistru tal-qatt. L-NSO qal li l-qatt naqas fil-kategoriji kollha li fal-persuni li għandhom 20 sena jew inqas. Iċ-ċifri juru wkoll li l-akbar tnaqqis seħħ fost dawk li kienu ilhom jirreġistraw għax-xogħol anqas minn 21 ġimgħa. Għal xahar ieħor il-qatt naqas ukoll fost il-persuni b'diżabilità biex issa 284 persuna b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol.